Għandha 89 sena, ila 60 sena fil-missjoni. Min dejjem xtaqet tmur il-missjoni. U il-madra għaltinna, u għaltinna sejħunna minn barra biex imorru l-missjoni. Min irrit minnkom, ħadd ma tkellem. U jiena, moċa għattila, madra ktibatni mmur jiena, għalli veru għattila issa stess ktibatni. Ħadet passi, żmien wasal u mort. Dik kienet ix-xewqati, dejjem li nkun mal-fqir, mal-madur. Fil-Pakistan, tiftaħ dar bħad-dar tal-Providenza. Isemmuha id-dar tal-mirakli. Meta dak iż-żmien waslet fil-Pakistan, sabet faqar kbir. Meta rajt dawk it-tfal erwinin, jiġru fil-ħmiġ ta' trejniġ, kollha jiġru fit-triq bdejt nibki. Qedtu skola rrid l-ewwel għal niġbor da tfal, m'għandhom xejn. Nisek faqar. Fim? Krieb, nixfi newda, kulħadd it-tfal jiklu, jfittxu mal-art jiklu xi ħaġa. It was a big shock for me, Vera. Fil-Pakistan l-soru jsejħula Amma Ġi, li tfisser ta' kulħadd. Amma Ġi, kulħadd. Kulħadd anke l-pulizija, kulħadd hekk jgħidli Amma Ġi. Immut ħadd ma jkun jaf kien jisimni, jiena Anna Marija jisimni. Fil-Pakistan, il-persuni b'diżabilità għadhom jaħbu. Uħud minnhom m'għandhom lil ħadd. Meta pereżempju jgħidu li Amma, għaliex aħna m'għandniex dar. Nibda ndur lem nimsaħedma. U mbagħad ngħidu ħin m'għandikx dar, jiena minnix l-amma tiegħek, jew jitlaq jinqgħod nibki. Għax inħoss ngħid ara xi ħasra, xibki. Is-soru tirrakkonta. Kien hemm mara ġi pulizija jgħidli kont waħdi dakinhar. Għalli sister, għalli importa ngħidlek, għalli ammara, għalli xej manda fuqa, għalli l-għajmek jiem, għalli edha taħt siġra. Għet madon. Un ċempilt niġri kombinazzjoni sħabi kienu l-axor, għettilom dak il-post ammara ġibuwa ma'kom, għaxek ekku, u ġabuwa. Ninħos li għalla għetidinna sewa għedin tamlu, għetidinna thank you, li għettamlu mal-fqir, għaxek li tamlu miegħu, għettamlu miegħi, biex għallinna fil-gospel. Is-soru tajt grazzi lil Ġesu. Nejlu grazzi tas-saħħa li qed tatini. Ma jisħoqlix għax ġa tajtni żejjed snin, suppost ġa ġejt miegħek, imma ħallejtni jew biex nagħmel il-ġid. Għax jien anzjana, jien għandi 89. U lilkom li qed iċċemplu, is-soru tixtieq tgħidilkom. Nixtieq nirringrazzja l-benifatturi kollha ta' Malta li qegħdin jenuna għad-dar tal-mirakli kemm niftakru fihom fit-talb tagħna 5 darbit kuljum, naħduhom iżjed bil-qalb. La intom tkunu it-tenuna b'sakrifiċċju. Pero aħna dak l-għannuniet li tatuna imorru dejjem għal-morda u għal-fqar biex iġeddu ħajjithom u jimxu dejjem il-qoddim u jisiru iżjed umani. Grazzi ħafna lil kulħadd.